Fi 3 snin il-Gvern se jkun ġab lejn pajjiżna 38,000 ħaddiem barrani. Din is-sena biss se jinġiebu Malta ma' 13,000 persuna minn barra. Ikkonferma dan id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem ġew Farrugia f'kummenti waqt il-programm Net Live. Den naraw numru jiżdied minn sena l-oħra, però dal-aħħar snin ħaspinta enormi. U fil-fatt is-sena li għaddiet żdied bi 13,000, is-sena ta' qabel żdied bi 12,000 oħra u dis-sena huwa mistenni illi jiżdied bi 13,000 ukoll. Illum hemm madwar 55,000 ħaddiema barranin u ma dawn aktar xi jiżdiedu 13,000 oħra din is-sena. Ġew Farrugia kien mistieden fuq Net Television flimkien mal-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Joseph Vella. Rridu noqogħdu attenti li maħniex qegħdin inġibu ħaddiema barranin biex inżidu l-marġni tal-profitti li fl-aħħar mill-aħħar mhumiex qegħdin jiggwadanjaw minnhom il-Maltin. Ġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar da x'qed nieħdu minn din l-ekonomija. Illum ħareġ il-kap eżekuttiv ta' waħda bil-insurance, is-Sur David Kurmi, jitkellem fuq il-bżonn tal-ninħasbu għal-pensjonijiet. Aqqas da maħna nagħmlu li tgħid almenu bl-ekonomija li sejra tajjeb qed naħsbu għal-pensjonijiet. Ġew Farrugia tkellem fit-tur dwar l-effetti tal-ħaddiema barranin fuq il-kompożizzjoni tas-suq tax-xogħol u diversi effetti oħra li dan il-pjan tal-Gvern qed iġib miegħu. Għandek ħafna barranin qegħdin jiġu jagħmlu żmien qasir u jerġgħu jmorru. Da jinkwita ħafna lill-employers għaliex waħda mir-raġunijiet għaliex qed jagħmlu hekk huwa li qed isibu Malta expensive ħafna biex toqgħod fiha. Allura jippruvaw joqogħdu għaw meta jaraw li l-kirjiet pereżempju mogħlin jerġgħu jmorru lura u meta għandek in-nies jinbidlu l-ħin kollu ma tistax titrejnjhom. Issemma wkoll kif il-pensjonijiet mhumiex qed ikunu adekwati biżżejjed u l-pagi tal-ħaddiema Maltin ma żdiedux. Apparti dan, issemma kif illum il-ġurnata u familji li lanqas jistgħu ilaħqu mal-prezzijiet tal-kera. Irridu nifhmu li tajba għal min tajjeb li jiflaq u għandu l-post li jista' jikri, però tiġix tgħidli li in-nies kollha għandhom u l-ħaddiema kollha u l-familji kollha għandhom il-postijiet biex jikru. Joseph Vella kompla jgħid li rridu naraw sewx qed ikun il-frott veru li qed tħalli l-ekonomija Maltija u kif il-Maltin qed jiġu affettwati meta jiġu dawn l-eluf ta' barranin jaħdmu f'pajjiżna. Ġew Farrugia min-naħa tiegħu spjega kif l-anzjani u l-pensjonanti mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja. Huma temmew l-intervista tagħhom billi qalu li l-ekonomija ta' 30 sen ilu kienet tħalli ħafna aktar riżultati għal familji minn dik tal-lum. Mela allura ekonomija ta' 30 sen ilu fl-istess pajjiż tagħna fejn kien ikollok breadwinner wieħed joħroġ u bil-paga tiegħu iżomm familja u jkollu terraced house jew meżonet fejn joqgħod. U llum għandna żewġ persuni joħorġu jaħdmu u b'żewġ pagi qed ngħidu maħniex illaħqu laqas mal-kirjiet. Ġifieri u din qed ngħidu li din hija tajba l-ekonomija żejja tajba meta 30 sen ilu kienet ħafna aħjar.